Fid-Danimarka l-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela kellu laqat ma' Direttur Reġjonali tal-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa il-WHO u Diretturi tal-Kunsill Eżekuttiv tiegħu. Matul dawn il-laqat ġew diskussi bosta temi ta' kollaborazzjoni fosthom fil-kura tas-saħħa mentali, in-non-communicable diseases, bħal-mart tal-qalb u l-kanċer, is-saħħa diġitali, l-anzjanità attiva, il-kura paljattiva u l-kura fit-tul. Il-Ministru Malti tenna li f'dan il-qasam kruċjali Malta mhux biss se taħdem biex tkun konformi mal-viżjoni tal-WHO, imma wkoll biex tkun pijuniera ħalli pajjiżi oħrajn jimxu fuq il-passi tagħha f'ċertu oqsma kif diġà seħħ fil-passat. F'ġurnata impenjattiva ġewwa id-Danimarka kellna diskussjonijiet intensivi dwar diversi oqsma li jaffettwaw il-Maltin u l-Awċin. Dawn id-diskussjonijiet mal-World Health Organization, l-uffiċċju tagħhom ta' l-Ewropa, għandhom iwasslu biex is-saħħa f'pajjiżna tingħata aktar priorità. U fakkar kif l-aħħar ġimgħat pajjiżna nida riforma l-kura tas-saħħa mentali kif ukoll nida konsultazzjoni pubblika dwar il-mart li ma jitteħħidx. Dwar il-kura tal-anzjani u spjega kif l-aħħar snin pajjiżna għamel qabża kbira f'dan ir-rigward, fejn ġew introdotti numru ta' servizzi fil-komunità kemm dawk kliniċi kif ukoll ċentri ġodda ta' matul il-jum. Semma wkoll il-ħidma li qiegħda ssir fuq l-implementazzjoni tal-Istrateġija Nazzjonali għad-Dimensja u l-Istrateġija Nazzjonali għall-Anzjanità Attiva. Min-naħa tiegħu id-Direttur Reġjonali tal-WHO faħħar il-ħidma li wettqet Malta fis-settur tas-saħħa, b'mod partikolari l-għajnuna u s-sosten li pajjiżna qed joffri lil vittmi mill-qutin fil-medda ta' Gaza u rrimarka li l-viżjoni li Malta għandha għas-settur tas-saħħa konformi mal-viżjoni li l-WHO qed tara li għandha tiġi implementata fil-pajjiżi Ewropej.